Permezz tal-budget 2024 il-familji Maltin u Għawċin se jkunu qed igawdu minn żidiet li jisbqu mhux biss dawk li jingħataw fl-aħħar budget tal din is-sena, iżda wkoll ferm aktar mill-medja ta' kull sena li provdew il-budgets tul l-aħħar leġislatura bejn l-2017 u l-2022. Ir-rapporta dwar dan il-Gazzetta Kulħadd fil-ħarġa tagħha tal-ħadd li għaddek kif spjegat li bejn is-sussidji tal-enerġija li se jinżammu s-sena d-dieħla wkoll u żidiet tal-Cost of Living Adjustment il-kola tal-mekkaniżmu addizzjonali tal-uri tal-ħajja fl-in-work benefit u fiċ-Children's Allowance, il-familji se jkunu qed jesperjenzaw qabża fid-dħul tagħhom fis-sena li tammonta l bejn 3 u 6 darbiet aktar mill-medja li rċevew fil-leġislatura preċedenti. Fil-fatt, meta wieħed iqis li fl-aħħar leġislatura familja partikolari ħadet żieda medja fis-sena ta' €695 u mal-€1,300 bil-budget li għadda, iż-żieda li se tara s-sena d-dieħla hija biss ta' €600 inqas miż-żidiet kollha li ħadet mill-2017 lil hawn madudin f'daqqa. Daqstant hija kbira l-għajnuna li l-Gvern Laburista għażel li jinvesti fis-soċjetà u partikolarment f'dawk l-aktar vulnerabbli fl-2024. Dan fl-istess ħin li ma żdiet l-ebda pis jew taxxa u saħansitret jinżamm kontroll tajjeb ħafna tal-bilanċi fiskali tal-finanzi nazzjonali skont il-parametri stabbiliti mir-regoli tal-Unjoni Ewropea.